Anzi, din tajba u ħanerġa' ngħid kif bdejna. Skont x'qed tiekol fil-ħija tal-ġurnata. U kemm qed tiekol minna. U kemm qed tiekol minna. Ħadd waħda mod, ħadd 10 mod ieħor. Ekku, jekk jien għamilt ġurnata kilt li kelli bżonn, dak tajjeb kommu tajjeb huwa over and above u għal daqstant qed insit iċ-ċans illi dawk il-kaloriji żejda ħajjiżdidu li ma' xaħam li għandi. Però jekk dik hija parti minn pjan tal-ikel, forsi n-nutritionist inkludit li xi ħaġa minn dawk, qalt li isma' tkun trid snack u xi ħaġa minn dawk. Jekk hija parti mill-pjan, bħalma jista' jkun parti mill-pjan għal xi ħadd li mdorri jieħu sitta minn daw, jgħid jien ħanibqa' nieħu wieħed. Jekk hu parti mill-pjan, jekk huwa parti mill-budget, mhux se jagħmel ħsara jekk aħna qed nitkellmu li nixtiequ nitilfu ix-xaħam għax huwa parti mill-programm. Mela m'hemm xejn li għax ħanieħu wieħed minnu, skużi l-Malti, fottejt kollox, ma teżistix. Il-kwantità hija l-problema. Mark semma u ma nejjux insemmu għadi, kemmu tajjeb illi ninċentivaw l-ikel sustanzjuż. Mark semma li daħlu ċertu taxxi fuq ikel li mhux sustanzjuż, jien nifhem ħafna l-argument u qabel ma korx nirraġuna issa vera sirt nifhmu illi min ma jaffordjax sfortunatament l-unika ikel li għandu huwa li jmur jixtri ħalut tal-kantuniera u xtara xi pastizzi qassatati jew junk food għax dak jafforda li jiekol, ġifieri hawn problema mad-dinja kollha li għandek segmentani jistak biss jifilħu jixtru, però jekk minn naħa l-oħra l-ikel li huwa aktar taġid għalina, l-ikel li huwa aktar naturali forsi, iktar ħajitbaxxa fil-prezz, aktar ħajkun reachable għal aktar nies u allura aktar ħajamel ġid fil-poplu kollu. Ħansemmi xi ħaġa oħra xi ninsa malaj, Mark, illi mela tkellimna fuq it-taxxa, tkellimna fuq is-sussidju, kemm importanti pass ieħor issa, illi aħna dan nisimgħu inwettquh. Mela, jina jenut li noqgħod nisma' l-programm ta' Karlu Romina kull ġimgħa, nitgħallem ħafna u minnu ma nagħmel xejn. Sewa. Nipprova. Jekk tittejt isma' jiena minn x'imkien irid nibda, ibda wajt isma'. Ħanibda milli qalli Mark Morales, minn għada ħanipprova minflok wieħed full sugar, ħanipprova zero. Forsi zero ma joġobnix, ħanipprova nixtri fruit juice għax smajtu jgħid illi dan ara kemm fih iktar zokkor. Mela jekk jiena mqarni franka dawk diġà mint l-ewwel pass il qudiem. Jiġifieri jekk inti qed tixrob u tajjeb li niddirettaw dan il-messaġġ dirett li qed jarana xi ħadd u qed jixrob ħafna soft drinks. Sew ma jafx minn fejn ħajibda kif se jagħmel u x'se jagħmel. Mela kif qal Matteos tista' jew tibdew tbidlu daqsxejn għal fuq iż-żero jew għall-light sewwa u laqqas għandkom għalfejn tagħmluhom illum għal għada għax dawn l-affarijiet tajjeb li tagħmluhom bil-mod. Mela, jekk tieħu erba' minn daw għatuħu 2-0, 2 normali, għamel xar u ibda naqqas bil-mod. Jekk qed tieħu erba' għada ħu 3.5, ġimgħa wara ħu 3 u ibda naqqas bil-mod il-mod u rreplaceja b'naqra juice jew b'soft drink li huwa aħjar għal saħtek, xi ħaġa bl-agave, sewwa. Mhijiex ħaġa meqjus bħala healthy bar. Ndunajna aħna. U tajba, tkun vera tajba ikun li nġibu 5 u forsina u Matteos u kollha kemm aħna nistgħu nippruvaw naqtaw x'inhi. Eżatt, jiena di ovvjament proset. Dak huwa naħseb iktar ħaġa li rridu nagħmlu. Illi aħna biex ikollna kuntest Karl, tikkumparhom daw, mela jekk jiena ħanixtri bar. Ħanarhom minn wara, ħanara li ma minnhom ħanażel. Għax m'hemmx oġġett ħażin u wieħed tajjeb, il-kelma hija skont. Dan xbajt nikol illum u ħaddik ukoll, jew dik hija parti mill-li ħanikol illum. Differenza kbira.